Il-Kunsill Lokali tal-Furjana qal li minkejja kampanja lilu jmexxi għal sentejn u laqat ma' politiċi u awtoritajiet, għadu ma rax azzjoni biex titreġġa dik li sejjaħ dipendenza dejjem akbar tal-lokalità fuq attivitajiet amministrattivi, kummerċjali u turistiċi. Fi stqarrija l-Kunsill talab moratorju immedjat fuq permessi ġodda għal butik hotels u kirjiet ta' residenzi għal żmien qasir. Dan sakemm issir reviżjoni tal-pjan lokali tal-Furjana. Qal li l-pjan ilu fis-seħħ mill-2002 u m'għadux jirrifletti l-bidliet li saru fil-lokalità matul dawn l-aħħar 24 sena. Sostna li l-awtorità tal-ippjanar naqset milli tħares il-karattru residenzjali tal-Furjana. Fl-istess waqt qal li l-awtorità tad-djar ma wettqet ebda proġett fil-lokalità li seta' jgħin lir-residenti jibqgħu jgħixu il-Furjana. Żied jgħid li xahar ilu kiteb lill-Gvern u lill-Oppożizzjoni. Skont il-Kunsill, il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg qal li lest jiltaqa' mal-Kunsill, iżda ma waslet ebda tweġiba mill-Gvern. Il-Kunsill qal li waqt li l-uffiċċju jkun magħluq, ir-residenti li jkollhom bżonn servizz essenzjali se jkunu jistgħu jitolbu l-għajnuna bit-telefon. B'reazzjoni l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fl-Imsida esprimew solidarjetà mal-Kunsill tal-Furjana u sostnew li l-Kunsill Lokali spiċċaw mingħajr biżżejjed poteri biex jindirizzaw il-problemi tar-residenti. Huma semmew fost l-oħrajn l-iskart, in-nuqqas tassa tal-pulizija, berġa u dar tal-anzjani fl-Imsida kif ukoll it-tħassib tagħhom dwar il-pont pedonali propost fil-lokalità. Il-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista appellaw biex il-Kunsilli jingħataw aktar setat amministrattivi u ta' nfurzar u huma appellaw ukoll biex il-vuċi tar-residenti tingħata aktar peace fid-deċiżjonijiet dwar proġetti infrastrutturali.